Is-servizz ta' trasport pubbliku b'xejn se jiġi estis. Dan skont set ieħor ta' proposti mħabbrin mill-Prim Ministru Robert Abela fit-tieni jum tal-kampanja bit-tema Int Malta, il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna. It-traġitt mill-imġar għaċ-ċirkewwa sal-lum hemm ħlas fuqu. Dak it-traġitt sakemm huwa bir-riġel jiġifieri bil-pass se jiġi bla ħlas ukoll. Din il-miżura għalhekk se jgawdu minnha l-Awċin u l-Maltin kollha għaliex il-weda ta' trasport pubbliku b'xejn għamilniha lill-poplu kollu. Minn barra hekk tħabbret miżura li se tkun qed testendi l-assistenza li għandhom dawk l-Awċin li jistudjaw jew jaħdmu f'Malta meta jiġu biex jużaw is-servizz tal-fast ferry. Diġà nagħtu għotja lil dawk illi jużaw dan is-servizz għal fini ta' studju u xogħol ta' 650 euro. Dik se nkunu qegħdin inżiduha għal 800 euro. Dr. Abela enfasizza kif dawn il-proposti huma parti minn pjan li jinkludi lil kulħadd, pjan li għandu proposti studjati u kostit immirati biex itejbu l-kwalità tal-ħajja ġenerali tal-Maltin u l-Awċin.